Matul is-snin smajna b'numru ta' persuni li nstabu mejta u li kien diffiċli ferm biex jiġu identifikati, fost l-oħrajn minħabba l-istat qawwa ta' dekompożizzjoni li nstabu fih. Każijiet li qajmu numru kbir ta' mistoqsijiet għaliex dawn il-persuni jibqgħu qatt ma jiġu identifikati, jew inkella il-proċess biex ikunu identifikati jieħu ħafna fit-tul. NetNews iltaqa' ma' xjentist forensiku Christopher Farrugia li spjegalna x'jiġri f'dawn is-sitwazzjonijiet. Ġeneralment issir l-awtopsja u tiġi fotografata u biex jittieħed il-kampjun ta' DNA l-iktar mod sempliċi huwa li jittieħed kampjun mill-ħalq. Issa xi kultant jittieħdu wkoll kampjuni mid-demm, jittieħed mid-demm, jew inkella minn xi soft tissue. Kemm il-darba ma tkunx f'istat ta' dekompożizzjoni. F'ċerti każi meta l-katavru jkun f'istat qawwa ta' dekompożizzjoni bħalma ġara bis-sejba tal-katavru f'Birzebbuġa xarejn ilu, il-proċess ikun wieħed iktar diffiċli. Ġeneralment jittieħdu minn dawk it-tessut li jkun magħluq fl-għadam, pereżempju jittieħed mill-moħħ, pereżempju jittieħed mill-mudullun, jew kellha jista' jittieħed mid-dras. Id-dras huwa l-aħħar stadju għax huwa l-iktar wieħed diffiċli biex jestratta id-DNA minnu. Meta jittieħed id-DNA dan imbagħad ikun imqabbel ma' persuni oħra li jkunu jiġu minnu sabiex ikun hemm identifikazzjoni li tirriżulta fil-pożittiv. Bir-riżultat normalment joħroġ wara ftit jiem. Ix-xjentist forensiku Christopher Farrugia jitfa' dawl fuq numru ta' sitwazzjonijiet fejn sfortunatament qatt ma jiġu identifikati il-katavri. Sfortunatament ikonna diversi minn dawn, speċjalment dawk li jkunu li jinstabu fil-baħar, li jkunu qed jippruvaw jaqsmu bħala immigranti u billi ma jkunx hemm min tista' tqabbel dawk il-kampjuni jibqgħu ma jkunux identifikati. Proċess li jekk ma jkunx konkluż jaf iwassal għal numru ta' problemi. Jekk persuna ma tiġix identifikata, jista' jkun hemm konsegwenzi legali f'dak li għandu x'jaqsam mal-qsim tal-wirt, pereżempju, f'dak li għandu x'jaqsam ma' xi life policy u għalhekk isir dak l-isforz kollu meħtieġ sabiex il-persuna tkun tiġi identifikata u forsi taġevola u anka tajn lil tal-madwar, lil-relatives sabiex ikollhom closure, isserħilhom rashom u anka taġevola daqsxejn il-proċessi li jista' jkun hemm għada petada. Marija Franca Lanza għal NetNews.